L-ewwel darba li rajt il-Jacob kien fl-intensive care unit fil-kura intensiva għaliex kien ivventilat u kien hemm problemi bi pressjoni qawwija fil-moħħ. Din kienet komplikazzjoni ta' infezzjoni qawwija. Jiġifieri jiena rajt il-Jacob fil-bidu meta kien anki f'periklu tal-ħajja. U ovvjament kellna nagħtu ħafna mediċini, antibiotics. Kien hemm anki drabi fej konna qegħdin ngħidulhom li jista' jkun li Jacob ma jisbaħx ħaj l-għada. Psychiatrist qalt li aħjar tmur tibda tgħidlu baj bil-mod milli jekk imut jiġilu xi ħaġa ikollok ir-rigrett li ma tlu xejn. Kien hemm żmien kont xtaqt nagħlaq il-Jacob imma kont qed nibża li nweġġa' xi ħaġa x'kellu ħafna pajpijiet. La żmien kont ma niflax u spiċċajt kelli noqgħod id-dar ma kontx nafx niġri l-isptar. Konna qed nilojja ħadqum u nippruvaw nimxu. In the meantime ovvjament fil-ġurnata ta' qabel konna qegħdin nippruvaw nagħlmuh kif jagħti l-ewwel żewġ passi. U fil-fatt jiġifieri beda jmiexi b'ħafna encouragement minn tagħna u anke l-mama tiegħu warajh nisa tirtotu ma tittejt xejn sort of. U l-mammi tiegħu ovvjament infaqgħet tibki. Waqafna eżatt fejn kien hemm in-nurses qed tagħtu l-handover quddiem il-bib tal-kamra ġifieri u x'inrawh kulħadd infaq ċab. Jacob ovvjament dejjem bid-daħqa fuq wiċċu u dik kienet l-istorja ġifieri ta' meta mexa l-ewwel darba. Il-Malti hemm espressjoni l-kuraġġ nofs il-fejqan. U vera, għax mingħajr il-kuraġġ issib nies li għandhom potenzjal, issib nies li forsi jkollhom iktar potenzjal minn Jacob. Però sfortunatament ma jkollhomx il-motivazzjoni jaqtaw qalbhom. U unfortunately għalhekk Jacob minna nifisha hija success story għax bil-limitazzjonijiet kollha Jacob huwa determinat, mertu tal-kartu tiegħu u anke tal-familja tiegħu. Introduċejna l-Funrun naturalment ikun hemm l-atleti, però kont żidt kelma jiena kelli lilu f'moħħi u għad dis-sena nagħmlu għal Jacob il-Funrun, niġru għalih. Għadtu nistenna li hu wkoll f'xi ħin anki lejl l-aħħar jipparteċipa fiha il-Funrun. U x-xena dak il-ħin il-kameras daru kollha fuqu u dat-tifel ġuvni litteralment qam minn fuq il-wheelchair u kienet xi ħaġa jiena li vera baqgħet ittimbrata hekk f'moħħi.